Dari ma beqgħetx dari aktar u spiċċajt f'sitwazzjoni li jew nitlaq jew nitlef ħajti. Din hija l-esperjenza ta' Melanie Kalleja, tfajla ta' 23 sena li fit-tfulita u f'żożita għexet batija bla qies minħabba l-imġiba ta' omma. Melanie rrakkontat li f'dar omma hija kienet vittma tal-vjolenza domestika. Tiftakar li minn ta' żgħira dejjem kienet suġġetta għal bosta forum ta' abbuż minn omma, tgħid li kien diffiċli għaliha li titkellem dwar is-swat li kienet taqla. Minn ta' żgħira kien ikollok xi dbenġila jew xi daqqa tagħmel l-eżamijiet ta' Ġunju bil-flokkijiet tal-gomma twila, jiġifieri dawk affarijiet li niftakar minn dukun żgħira, but meta l-affarijiet bdew jiggravaw anke tlift skola, tlift l-iskola kont għadna nibda l-università tlift l-ewwel ġimagħtejn. Tgħid li ppruvat tgħin lill-omma u fitxitilha l-għajnuna ta' bosta professjonisti, iżda kien kollu għal xejn għax ma bdietx turi r-rieda li tinbidel. Qalet kif minħabba l-vjolenza juħuta kienu jibżgħu minn ommhom. Għajnuna minn nies li kienu jafu l-familja qatt ma sabu għax anke huma kienu jibżgħu jidħlu bejniethom. Konna nibżgħu minnha. Qatt ma tkellimna x'dejjem bżajna minnha. U kont naf li kien hemm nies li jafu li aħna għaddejjin minnha ma jibżgħu minnha. Madwar 4 snin ilu is-swat sar insapportabbli u saħansitra semet l-omma tħeġġeġ lill-oħta biex joqtluha. Is-swat li kienet qalat kien kbir u rrakkontat kif kienet saħansitra ġibditilha xara u markatilha ġisimha bis-swat blasta ta' xkupa. Kien hawn li telqet minn dar omma u missiera għax din ma kienx baqgħet iżjed dara. Ma kontx naf jekk hux ħanagħmilha jekk hux ħanoħroġ ħajja jew mejta minn ġad-dar, b'xi mod imma kont naf li rrid noħroġ minn hemm. Tgħid li bdiet taħdem biex terġa' ġġib lura ħajjitha, tat iżjed importanza lil saħħitha u ntilfet fl-isport biex terġa' ġġib lura saħħitha. Saħansitra kellha tagħmel interventi mediċi minħabba swat li ġarbet. Madankollu sqarret kif il-vjolenza domestika ma tispiċċax meta titlaq mid-dar, hemmhekk jibda proċess mill-aktar diffiċli. Meta ġejt immola famata fuq ċertu affarijiet ta' saħħa, eżempju li jiena nieħu drogi u min kienet itieli nies li għenuni, hemmhekk ħadta ħaġa vera kbira u hemmhekk bdiet tiżdied is-serjetà tiegħi anke lejn l-input li nagħti lejn da s-suġġett. Stqarret li llum taħdem biex twassal il-messaġġ li wara l-vjolenza fid-dar mhux bil-fors hemm lit tar-raġel u kulħadd jista' jkun vittma. Appellat biex daw kollha li għaddejjin minn esperjenzi simili jisibu lil xi ħadd ma' min jiftħu qalbhom u bħala ma jiddejqux ifittxu kenn taħt saqaf ieħor fejn hemmhekk jistgħu jibdew jirbħu ħajjithom lura. Naf li diffiċli, naf li deċiżjoni li tibda tgħid jien fejn ħammur jien x'inhu l-imsaqaf ħanejt id-dar tiegħi imma aħjar milli titlef ħajtek jew tkompli tgħix f'dak l-istat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.